Fil-Ħamrun Joseph Muscat qal l-Gvern mhux veru jemmen fid-drittijiet tal-ħaddiema. Semma l-każ tal-kundizzjonijiet xejn xirqa tal-care workers fl-isptarijiet fejn inkjesta sabet li l-Partit Laburista kellu raġun. Il-Gvern kien jaf x'qed jiġri mill-bidu nett. F'ħafna oqsma oħra qed jingħataw kuntratti mill-Gvern fost oħrajn bi ħlasijiet inqas mill-minimum wage. Qed jintlaqtu ħaddiema klerikali, ta' security, cleaners u self-employed fost oħrajn. Il-Gvern irid iqum mir-raqda, appella Joseph Muscat. Il-Gvern ma jista' jkun qatt kompliċi ma' sitwazzjoni fejn jagħti kuntratti illi permezz tagħhom ikun qed jikkoraġġixxi l-abbuż tal-ħaddiema. U din hija waħda mill-lajtiet tagħna li ħankunu qegħdin ninsistu ħafna dwarha fix-xhur u snin illi ġejjin. Il-Gvern Laburista jagħti lill-membri tal-korpi kollha dixxiplinati dritt li jsieħbu fit-trade union bl-eċċezzjoni ta' dritt tal-istrajk kif jeżisti f'pajjiżi oħra tal-punent. Fl-interventi jew il-mexxej Laburista akkuża lil Malta u lill-Gvern li fil-każ tal-ħruq tat-tankijiet bil-kimika Merkabtan ħbew dak li kienu jafu u poġġew lin-nies fil-periklu. Dwar id-dikjarazzjoni ta' Tonio Fenek li se ssir inkjesta, il-mexxej Laburista qal li dan għandu jkun investigat huwa wkoll dwar dak li kien jaf u li ma kienx jaf fuq dan il-każ. Il-Prim Ministru għandu jintervjeni u jara li jittieħdu l-passi kollha li hemm bżonn. Joseph Muscat qal li n-nuqqas ta' għaqal fil-qasam tas-saħħa qed iweġġel lil ħafna nies. Din il-ġimgħa ġurnata minnhom kien hemm madwar għaluli nies li jaħdmu hemm ġew madwar 40 persuna fil-kuridur. At any one time. Nies illi sakemm jaslu bil-burokrazija li nħolqot, bil-problema li nħolqot, għandek aktar minn ġurnata tistenna minn x'in tidħol fl-emerġenza sa x'in titqiegħed fis-sala. Immaġinaw. Fl-istess ħin pajjiżna dobla struttura aħjar għal kura tal-mart tal-kanċer. Bil-Gvern spiċċa kellu jieħu car park mill-Mater Dei biex jibni sptar tal-kanċer bl-ispiża fuq u sa issa telat minn 24 għal 60 miljun euro. Il-mexxej Laburista ringrazzja lill professjonisti fil-qasam tas-saħħa għal ħidma tagħhom u saħaq li dan il-qasam jista' jkun sostenibbli mingħajr ebda ħlasijiet. Il-katavru ta' Sara Jane Aġus wasal lura f'pajjiżna b'titjira minn Düsseldorf. Il-katavru minn Valencia ntbagħat Palma de Mallorca u wara lejn Düsseldorf biex minn hemm intbagħat Malta. Persuni qrib il-familja ta' tfajla qalulna li l-missier u l-om għadhom traumatizzati bit-telfa tal-unika bint li kellhom. Kien anzjan ta' 81 sena li tajjar li tfajla. Missier it-tifla li waqt l-inċident kien magħha kellu jagħti x-xhieda tiegħu fil-qorti dakinhar stess tal-inċident fis-sigħat bikrin ta' filgħodu. It-siju ta' Sara Jane jgħid li meta ġie infurmat tela dakinhar stess Valencia u niżel flimkien magħhu lura f'pajjiżna. Ritratt li ttieħed 3 minuti biss qabel ma tfajla ttajret mill-karozza juri li fil-verità l-inċident sar fit-triq fil-kampanja u mhux f'highway kif kien irrapportat. It-siju tal-vittma jispjega li kienu mweġġajn bil-kummenti tan-nies li bdew weħlu fil-missier tal-li flimkien ma' bintu qasam minn arterja prinċipali. Il-funeral ta' Sara Jane Aġus ser isir nhar it-tlieta fit-tlieta ta' wara nofsinhar fil-Knisja ta' Kristu Re Raħal Ġdid. Il-bieraħ ġiet fit-tmiem l-Open Day mifruxa fuq jumejn li organizza l-Istazzjon 1. Fil-bieraħ fil-għaxija 1 iniedi l-iskeda l-ġdida tal-ħarifa, skeda b'saħħitha u impenjattiva. L-iskeda bdiet il-ħadd fil-għaxija bil-programm Arani issa. Illum jibdew il-programmi ta' matul il-ġimgħa, Ponġu Bandi, Kalamita u għand ta' programmi ġodda li toffri din l-iskeda. Skeda li fiha 1 qed jilqa' l-ewwel darba preżentaturi ġodda li jingħaqdu ma' dan l-istazzjon wara żmien mal-Istazzjon Nazzjonali. Waqt One Weekend dawk li żaru l-kumpless One setgħu jgawdu minn divertiment, spettaklu, ikel u xorb xejn. One Weekend kienet okkażjoni oħra fejn matula segwaċi ta' One setgħu jgħinu lill-istazzjon permezz ta' donazzjonijiet. Dawk preżenti setgħu isegwu wkoll ix-xogħol infrastrutturali li sar fil-kumpless One. Il-vittmi ta' abbuż sesswali minn membri tal-kleru lesti jirreferu l-każ tagħhom quddiem il-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem jekk il-qranti Maltin ma jaċċettaw xi talba tagħhom għal kumpens mill-Kurja. Lawrence Grek, wieħed mill-vittmi qal li fl-ewwel laqgħa li kellhom mal-Kurja, l-Arċisqof staqsa lill-avukat tagħhom kemm kienu qed jistennew bħala kumpens. Imma l-avukat tal-vittmi ħalla f'idejn il-Kurja biex toħroġ b'ċifra u f'dak il-ħin l-Arċisqof għamilha ċara li xtaq jikkolabora. Madankollu fit-22 ta' Settembru, il-Kurja qalet li f'dan il-każ partikolari bħala istituzzjoni m'għandix responsabilitajiet legali xi ġġorr għal dak imwetta minn individwi.
Illum jerġa' jibda jiltaqa' l-Parlament wara l-vaganzi tas-sajf. Fuq l-aġenda tal-Parlament hemm il-kriżi fiż-żona euro u t-tneħħija tal-Unuri Nazzjonali lill-eks mexxej Libjan Muammar Gaddafi. Din is-sena l-Parlament aġġorna aktar tard mis-soltu għal-vaganzi tas-sajf minħabba d-dibattitu dwar il-liġi tad-divorzju. Fl-ewwel seduta parlamentari se tkompli tkun diskussa il-liġi li tirregola l-professjoni tan-nutara. It-tempa 2-3 ta' Ottubru mistenni jkun ftit imsaħħa bil-probabilità ta' ħalbiet tax-xita f'Xinħawi. Viżibilità tajba, riħ ħafif mill-Grigal li jsir ħafif għal moderat. L-ogħla temperatura mistennija tkun 27 grad, lanqas 19 grad, indiċi UV 6. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa xejn. Xita mill-ewwel ta' Settembru 8.7 mm. Baħar ħafif b'imbagħad ftit li xejn. Temperatura tal-baħar 25 grad Celsius.